Tifla Maltija ta' 11-il sena tilfet ħajjita waqt li kienet fuq btala mal-familja tagħha fl-Awstrija. Skont rapporti fil-medja Awstrijaka li kienu konfermati minn kelliema l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, it-tifla għerqet fix-xmara waqt mixja fil-kampanja mal-ġenituri u huwa f'Hollerbach rib Salzburg. Jirriżulta li f'nofsin il-mixja huma nfirdu minn ma' xulxin u bdew iżommu kuntatt permezz ta' walkie-talkie. It-tifla kellha ħiel ta' kif issib triqita lura persin li diġà frekwentat l-inħawi. Iżda kien hemm mument li ntilef il-kuntatt mat-tifla u l-ġenituri bdew jitħasbu dwar x'seta' ġarala. Servizzi tal-emerġenza bdew it-tfittxija tagħhom permezz ta' numru ta' klieb tas-servizz, helikopters, pumpieri u pulizija. Wara tfittxija estensiva nstabet umbrella blu rib fejn kienet it-tifla u ftit tal-ħin wara l-awtoritajiet sabu lit-tifla ftit l-isfel fix-xmara. Aktar xi tifla żelqet u waqgħet fix-xmara ilu mixja. One News huwa infurmat li l-familja mal-ewwel għamlet kuntatt mal-Ambaxxata Maltija fl-Awstrija u hawn l-Ambaxxata qed tipprovdi kull għajnuna li din il-familja qed tiġi bżonn.